Il-ħidma fuq il-futur tal-port tal-Imġar f'Għawdex bdiet hekk kif saret uffiċjalment l-ewwel laqgħa tat-task force speċjalizzata bħala parti mill-viżjoni tal-Gvern li jinvesti fil-futur ta' pajjiżna. Meqjusa bħala waħda importanti minħabba l-fatt li l-port tal-Imġar hu l-uniku punt ta' aċċess għal Għawdex. Din it-task force mistennija tevalwa l-istat tal-port bħalissa u tfassal pjan strateġiku għall-użu massimu u sostenibbli għall-futur biex tkun tista' tiġi mitigata aħjar iż-żieda fl-attività ekonomika u turistika fis-snin li ġejjin. Dan ukoll konformi mal-pjan imħabbrin tal-Gvern li jsaħħaħ il-flotta tal-bastimenti tal-Gozo Channel fis-snin li ġejjin. Preżenti għall-ewwel task force kien hemm il-Ministru għal Għawdex il-Pjanar Clint Camilleri u l-Ministru responsabbli mit-Trasport Chris Bonnet. Camilleri spjega kif matul l-aħħar 10 snin l-ekonomija Awċija kibret bla ebda preċedenti u għalhekk irid tiġi assigurat li ż-żona tibqa' fost l-aktar impenjattivi fl-Ewropa. Task force magħmul minn aġenziji governattivi kif ukoll minn numru ta' partijiet interessati, assoċjazzjonijiet li jaħdmu qatih għal Gżira ta' Għawdex sabiex jitħejja brief rigward kif għandna nagħmlu optimization tal-port tal-Imġar, possibilment espansjoni wkoll tal-istess port u fuq dan kollu wkoll naraw li l-konnettività bejn il-port u l-pilqija ta' Għawdex ikun ukoll emiljorat sabiex anke nkunu nistgħu innaqsu il-konġestjoni. Min-naħa tiegħu il-Ministru Bonnet qal li fi ftit żmien il-konnessjonijiet lejn Għawdex se jkunu qed jiżdiedu bit-tnedija tar-rotta l-ġdida minn Buġibba u Taslima. Tenna li l-pjan fit-tul għall-konnettività ta' Għawdex irid ikun ukoll ikkumplementat bi pjan ieħor li jtejjeb l-infrastruttura relatata fil-gżira. Naqadna flimkien qed nagħmlu xogħol intensiv bl-entitajiet u awtoritajiet rispettivi li għaw taħt il-Ministeru tat-Trasport u l-Ministeru ta' Għawdex biex naraw li din l-ekonomija li dejjem qed tikber u tagħti riżultati li l-pajjiż tiġi komplementata b'serviss ta' trasport, infrastruttura illi jagħmel sens mhux biss żminijiet tal-lum iżda għas-snin illi ġejjin. Il-port tal-Imġar servi bħala hub multimodali ta' trasport u loġistika permezz tal-operaturi Gozo Channel Operations Limited u l-Gozo High Speed. Din il-konnettività hi kruċjali l-vjaġġar ta' kuljum tar-residenti u l-viżitaturi, kif ukoll l-attività ekonomika, it-turiżmu, it-trasport tal-merkanzija u l-operazzjonijiet ta' emerġenza. Din it-task force se tkun immexxija mill-Awtorità għall-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex, il-GRDA, bis-sem ta' diversi entitajiet oħrajn.